Żewġ żgħażagħ Maltin kellhom esperjenza rari u li żgur mhux se jinsewa qatt meta waqt li kienu qegħdin iduru bil-jet ski il barra minn wiet iż-Żurrieq lemħu kelb il-baħar ta' madwar 12 pied idur madwarhom. Fl-aħħar sigħat Elien Mallija tella filmat tal-kelb il-baħar idur madwaru waqt li kien bil-jet ski. Il-kelb il-baħar kaħlani der idur madwarhom għal diversi minuti biż-żgħażagħ jazzardaw imorru qrib tiegħu bilan li jkunu jistgħu jġibuh mill-viċin. Ikkuntattjat minn One News, Elien qalilna li nsertaw il-kelb il-baħar waqt li kienu se jmorru lura l-art wara li żaru l-gżira ta' Filfla. Meta fħin bla waqt ħadu l-qata ta' ħajjithom meta raw ix-xewka tad-dar tal-kelb il-baħar f'wiċċ l-ilma. Għalli kien hawn li resqu fil-qrib tiegħu u notaw li l-kelb il-baħar dermans u tawhom il-ħin kollu illi kellhom bżonn biex joħorġu l-mobile u jieħdu r-ritratti u l-filmat tiegħu. B'reazzjoni għal dan il-filmat sajjied b'esperjenza kbira fuq il-baħar għalma One News illi dawn l-ispeċi ta' klieb il-baħar rari jintlemħu qrib il-Gżejjer Maltin. Madankollu stqarr li dawn kapaċi jgħumu f'distanzi twal ħafna u jgħixu sa 20 sena.